Għall-ewwel darba, missirijiet ġew skrinjati dwar is-saħħa mentali tagħhom fi stadju tant kruċjali ta' ħajjithom qabel u wara twelid ta' wliedhom. Sħarriġ li sar bejn l-2022 u l-2024 f'kollaborazzjoni mad-Dipartiment tat Tfal u l-Familja fl-Università ta' Malta u s-Servizz tas-Saħħa Mentali fil-perjodu ta' twelid fl-Isptar Mater Dei sab li ċertu rġiel ukoll kapaċi jiffaċċjaw sfidi serji ta' saħħa mentali relatat ma' dan. Minn 442 missier li ġew intervistati waqt li kienu qed jistennew tarbija, 4.1% ġew identifikati li kienu qed ibatu minn depressjoni jew ansjetà. Dan in-numru rdoppja għal 8.6% fost 256 missier fl-ewwel sena wara twelid tat-tarbija tagħhom. Minkejja dawn iċ-ċifri, il-parteċipazzjoni kienet relattivament baxxa, għax 13.5% biss mill-missirijiet li kienu eliġibbli ipparteċipaw fl-istħarriġ skont iċ-Chairperson ta' Positive Parenting Malta, Ruċi Berras. Itennit li dan jista' jkun riflessjoni tal-mod kif il-missirijiet jesprimu jew jifhmu l-emozzjonijiet tagħhom, mhux l-inqas għax bosta irġiel isibuha diffiċli jaqsmu l-emozzjonijiet tagħhom jew ifittxu għajnuna. Xi Berras spjegat ukoll li ħafna mill-missirijiet jippreferu jiffukaw fuq ix-xogħol jew responsabbiltajiet oħrajn fil-mod kif jikkumbattu l-istress. Dan jindika l-bżonn li nkomplu nibnu kultura ta' appoġġ emozjonali immirata speċifikament lejn il-missirijiet, mhux biss lejn l-ommijiet. Bħala parti mill-proġett Positive Parenting Malta nediet servizz ta' terapija mingħajr ħlas minn 10 terapisti esperti fis-saħħa mentali personali. Dan is-servizz hu immirat għal ġenituri li qed jistennew jew li għadhom kemm saru ġenituri. Skont il-parteċipanti il-benefiċċji kienu evidenti. Dawk li ħadu sehem fit-terapija irrapportaw titjib sinifikanti fis-saħħa mentali tagħhom. Ħafna minnhom tkellmu dwar il-pressjoni li jħossu biex ikunu missirijiet tajbin, waqt li wħud ittrattaw in-nuqqas ta' bilanċ bejn familja u x-xogħol. Oħrajn esprimew memorji diffiċli għaddew minnhom huma stess bħala tfal. Xi Berras temmet tajt li fid-dawl ta' dak li ħareġ mill-proġett Positive Parenting Malta ħasset teħtieġ li toffri dan is-servizz mhux biss lill-ommijiet iżda wkoll lill-missirijiet għax il-benessiri tal-ġenituri hija kruċjali għall-familja kollha.